B'investiment ta' 4 miljun euro l-binja ċentrali tad-Dipartiment tax-Xogħlijiet Pubbliċi fil-Furjana, magħrufa bħala Project House, inbidlet f'waħda sostenibbli fl-użu tal-enerġija. L-investiment fuq din il-binja sar b'riżultat tal-pjan għall-irkupru u r-reżiljenza għal Malta kif ukoll permezz ta' fondi Ewropej u ntażlet propju din il-binja bħala pjuniera fil-qasam tal-proġetti sostenibbli. Fuq din il-binja sar xogħol estensiv. Il-perit fuq il-proġett Enqasa spjegat li x-xogħol kien jinvolvi l-binja ssir ta' Grad A, twaħlu panelli ta' iżolament mal-faċċata sar is-sistema oħra tal-BIPVS mal-faċċata li hija l-ewwel waħda tax-xorti tagħha fuq binjiet pubbliċi fost bosta xogħol ieħor. L-ewlieni ta' dan il-proġett kien l-intejbu l-energy performance biex ġibnija Grade A. Għamilna stone cladding system b'insulation waraja mal-faċċata kollha u sistema ta' ventilated cavity. Biddilna t-twiqi kollha minnhom double glazed, għamilna installation fuq il-bejt b'heat reflective coating, għamilna sistema ta' pannelli ġodda li huma iktar effiċjenti. Il-Ministru għax-Xogħlijiet Pubbliċi u l-Ippjanar Stefan Drinzo Azzopardi qal li permezz ta' dan il-proġett irridu nippromuovu aġenda favur aktar bini b'effiċjenza enerġetika sabiex nilħqu il-miri tal-Unjoni Ewropea dwar id-dekarbonizzazzjoni sas-sena 2050. Huwa kompla jgħid li Project House se tkun ta' eżempju kemm għas-settur pubbliku kif ukoll għas-settur privat biex flimkien ma' dawk kollha involuti issir evoluzzjoni fil-livell nazzjonali fis-settur tal-bini. Il-mira tagħna hija li jkollna aktar bini illi jilħaq effiċjenza enerġetika. Dawn huwa mezz kif innaqsu l-konsum tal-enerġija u bekk innaqsu. Is-Segretarju Parlamentari għal Fondi Ewropej Chris Bonis qal li dan il-proġett huwa wieħed favur l-ambjent li twettaq b'mod konkret b'investiment ta' aktar minn 4 miljun euro mill-pjan għall-irkupru u reżiljenza għal Malta.